jixxel inna bozza fuq it-terminoloġija tar-raħala Brian Gatt li jinsab in-naħa l-oħra tal-istudju tagħna bit-teżi qudiemu nilqek magħna. Kif inti? Mhux ħażin, mhux ħażin. Neħu pjaċir li għandi lil xi ħadd li għandek bl-Ingliż ħanitfaħilek avolja studjajt il-Malti, the best of both worlds. Għaliex għandek dak ta' fuq il-bank tal-iskola u għandek ukoll ix-xogħol kollu tal-id u tal-moħħ illi jitlob fid-dinja tal-bidwi. Iben bidwi u ddeċidejt illi tibqa' għaddej u mbagħad tagħmel studju dwar xi eżatt. Nikkorreġik ftit fuq il-fatt ta' bidwi għax iktar għandix naqsam ma' raħala. Milli bidja. Kemm in-nanni ta' ġewx naħat irabbu l-annimali, allura dawk iktar jiġu jaqgħu mat-terminu raħħal. Ekku. Biex irabbu l-annimali. U n-nanni tiegħi kombinazzjoni tnejn ġej mill-produzzjoni ta' ħalib. Okej. Mela allura baqar mosunaċ liktar li rajt. Baqar liktar. Liktar? Ma t-sijiet tiegħi għandhom minnaċ, ġifieri. Ma fortunatament jiena nista' ngħid l-ewwel qabel kollox tipo xtaqt nispjega li mhux m'għamilx ħaġa speċjali. Li tigradu mhix ħaġa speċjali. Naqbel miegħek. Ara kemm naraw studenti li qed komplu jiżdiedu li jirnexxhom jiggradwaw. Il-puntu li inti hemm mod u mod jiena niftakarni ma tantx irid immur lura fl-2016 gradwajt. Arani l-lest mill-lectures jekk bil-Malti mhux jekk nixxi nisgiċċa xi ftit qabel biex nitfa' l-basket fil-karozza u rħilni niġri għara t-set. Bla dubju. Speċjalment bħalissa aħna jkunu ħlieb tagħna. Eżatt. Il-bar jaħelbu kol 12 sija bi wieħed u ieħor u naħelbu fis-satejn ta' f'sinar u fis-sija ta' bil-lejl. Interessanti imma li u allura għax jiena fuq in-noti kelli bidwi. Ejn tilqom il-punt bejn id-differenza bidwi u raħħal. Għaliex għal ħafna nies il-kelma bidwi jgħidu għal kollox. Żgur, jiena mhux l-ewwel darba li ngħidulhom bil-baqar u jgħidulek ara l-bidwi. Eżatt, l-ekka mhux każ. Ir-raħal huwa l-bniedem li iktar għandu x'jaqsam mal-merħla li ma' laħam u produzzjoni ta' ħalib. Il-bidwi jaħdem l-art u jipproduċi l-affarijiet agrikoli, l-ħxejjex u l-frott. Interessanti li ġej ukoll mill-industrija fejn jidħol il-ħalib, għaliex aħna u iktar ma jgħaddi żmien qed naraħ illi qed ikonna nuqqas nixfa ta' kliem illi sa ftit ta' żmien ilu kien jintuża b'mod regolari f'ċertu żoni. Issa mbagħad tgħidli wkoll fuq l-istudju tiegħek. Però sfortunatament bil-riklamar illi jsir, millum pereżempju kollox deri, sejna ngħidu deri. U allura ma nafx hekk l-istudju tiegħek fejn f'liema oqsma iffukajt. Però xi ħaġa li nosserva u li xtieqt li niddiskuti miegħek huwa biex twaslinna aktar kliem relatat mad-dinja tar-raħħal illi aħna bdejna mmorru wisq fuq kliem illi nisselfuhom mill-Ingliż. Meta fil-verità għandna il-kelmiet tagħna. Meta biss mill-kelma ħalib stess, forsi ftit jinnotaw li tista' toħroġ ġej mill-ħlieb. Ekku. Inti prodotti li ġejjin mill-ħlieb. Mill-ħlieb. Għax inti taħleb. F'ċertu sens li anka jiena stess meta kont qed nagħmel riċerka tiegħi ovvjament tiltaqa' ma' raħħala li jgħidulek kliem li qas inti ma tkun smajt. Jiena ta' 23 sena jenni diversi snin ma' missieri. Sewwa. Ngħidu kif inti kellek vantaġġ ukoll. Għaliex dan huwa kliem ta' kuljum illi inti tgħixu. Prattikament jiena forsi aktar qudiem nitkellmu fuq il-famuż ritratt li ġaħaturina. Li kont ħadd. Jiena dak irnexxa mhux għax ħadd ritratt sabiħ. Dak irnexxa min jafni prattikament jiena. Tellaħ mill-ewwel mela, ħa nitkellmu fuq. Prattikament jiena tfajtu fuq il-medja soċjali, ġifieri fuq il-profil tiegħi, ġifieri qed jarah l-ewwel min jafni. Ma xfih dan ir-ritratt? Jiena kont maqsum fit-tnejn. Jiena tista' tgħid li għalija mhux biss jiena ktibt li miegħu akkumpanjat ma' ritratt, ktibt li mhux iċ-ċertifikat dak il-kbir biex niftehmu li jagħtuna meta tigradwa jiddefinixxini, imma dawk il-ħafna esperjenzi li għamilt ma' missieri u maħuti għax fir-razzett għax tista' tgħid mhux biss dak akademiku, dawk il-ħafna termini li tallimna jew il-morfoloġija jew dawk il-ħafna li nitalmu fuq il-bank tal-iskola.
jiena tallimt naħseb nimxi naħseb niddub dan x'aktarx tallimt ir-razzett. Probabbli kont taf taħlib qabel, għata kont tal-lim timxi? Missieri kieku jgħidilek bil-qalb kollha, jgħidlek jiena kont naħlibhom bil-wifqa, infatti biex ġiċċajta jgħidilhom kont tifelli kont. Ma nfatam qatt miż-żejża missierek mela. Dejjem baqa' ma' żejża. Infatti jekk jgħidilhom xbajt minnhom hija. Appuntu, u tista' tgħid dakinhar meta konna niftakar fil-ħoll għaċ-ċerimonja. Kulħadd għax issa ħajsir il-ħin mhux ħanlaħqu biex imorru l-istudju. Jien qedtilhom l-istudju tiegħi għada għax irid nagħmel frat bomba. U tista' tgħid li kollox kelli pjanat moħħi. Ħanaslu għalih lejn l-aħħar ir-ritratt għaliex għandna ħafna ritratti. Għandna ħafna. U għandi iktar fil-ktieb. Mela, nibdew ftit. Hawnhekk għandna dan il- Ibda. Biex nispjega ħjar, din xtaqt nispjega fuqha. Ejja. Din hija weġa raħħala li jgħidu għax ir-raħħala jaħqlu annimali għax daw kollha għall-mewt. Tismagħhom. Ħafna attivisti tal-annimali sfortunatament ma jifhmux. Dik hija gidja, dik omma sfortunatament affarijiet tan-natura mietet mal-wilt. U ħadna in charge u tsejta bil-botil. Sewwa. Minna u minnem tipprova ssib aħna ngħidula terminu ieħor baqra friska, tkun għadha kif xtrat. Ejja. U t-tija ħalib minn tagħha biex tredda xorta waħda. Tipprova kemm mhux ħajkun ta' taċċetta ġifieri il-baqra taċċetta volja li mhijiex. Inti taħil bilha bidejk. Taħdilha ħalib bidejk. Sewwa. Wan il-gidja hija ferm iżgħar mill. Mhux se tlaħħaq. Mhux se tlaħħaq. Allura ma tipprova daqs li kieku ma tistax tkun fl-istess punt eżatt preċiż, imma tal-inqas li taħleb u t-tija. Okay. U mhux qed ikun dirett, għax inti ġa tlift mis-sħana tiegħu. Bla dubju. Tipprova ssaħħana l-fliexkun qabel bil-misħun biex kemm jista' jkun iġib qarbu lejn in-natural imma urnaxxielek. U jirnexxielek. Sewwa. Tlaqna l-ritratti ieħor. Daw kull ritratt fih storja. Daw tista' tgħid ħadd ieħor jieħu selfies ngħidu hekk fejn il-baħar u hekk u aħna jafu nkunu dak bil-flok ta' ċinki pereżempju ma tiċċej biex konna hemmet niljeġ u aħna bisħana tax mżiken il-baħar xi jitlu fil-maqjel jibdew jonfħu bisħana. L-esperjenza li ħafna nies ma kellhomx jiena ngħid ix-xorti illi jgħixuha meta tidħol ġol maqjel. Mela, il-baqra għalina tiġina naturali, imma għal ħafna nies jgħidlek imma maqjel mhux fejn hemm il-qasqus. Il-baqra toqgħod fil-maqjel. Aħna missieri tajjeb li ngħidu li huwa wieħed mill-antiki jarġa' li ma ġġornax għax ma ħass li hemm għalfejn. Il-finanzi jużaw ma l-affarijiet oħra bħal Martin Network biex ma ntawwalx. Il-maqjel aħna missieri juża sistema ta' pipeline, sistema ta' vakum li tqabbad il-muturi ma sidder il-baqra. Ejja. Issa dawn forsi dawk niġu għalihom iktar tard ejja. Enżommu hemmhekk għalissa. U l-maqjel u jitlu kollha bil-maqjel u ngħinu jiena. Nilqawhom bejn kelma nilqgħu, isek qed tilqaħa titfaħa posta. Huma kull baqra tidħol dejjem posta. Kull baqra jkollha xejn tidħol fil-maqja ħassib il-post tagħha bil-ġwies tagħha skont il-potenzjal tagħha. Jiġifieri qatt ma ħajkollok baqra illi tiddeċiedi istorġi x'imkien ieħor. Le. Tiddeċiedi li tagħmel hekk jekk rara ħafna huwa sinjal tajjeb għalina x'jirnexxilek tinnota li xi ħaġa mhux floka, pereżempju tkun xi ftit ikkuppata aħna ngħidu għandna ritratt iktar tard. Tkun xi minn fuq għadha laf xi ftit li kell fuq l-istonku. Allura tgħid din mhux qiegħda sewwa llum. Allura niddiriġu aħna ovvjament bejn tnejn, imma kulħadd bl-ikel tiegħu. Jiġifieri l-baqra dejjem issib posta. Tidħol posta u tista' timmaġ irġieli xi kultant. U la jqabżu l-kjuda u xejn. Tista' timmaġ sa kultant ta' annimali ma jrossu l-xulxin biex ma tidħolhomx tikol fin-nofs. U tibbuttom tara d-deffes għadduma u tidħol. Biex tidħol ġo posta. Jagħmlu dik il-forsi ġimgħa, mhux iktar minn ġimgħa. Sewwa. Komplejna ħalli nsegwu pass. Issa hawnhekk. Da hekk biex nużaw ġiex termini differenti, hawnhekk għandek il-baqra biex ngħidu hekk nużaw irsuplata jew x'tgħidilha? Irsuplata. Irsuplata. Ġej minn irsuplu. Jew is-sukkata jużaw ukoll. Ejja. Jew
maqsuma bil-ħalib Alright. sa terċevu. Mbagħad għandek l-istess baqra, tajjeb għax forsi għalija komuni, ma forsi għandi. Tajjeb illi tagħmel ilna ċara? Mbagħad għandek l-istess baqra wara l-ħlieb. Okej. U tinxtorob. Sewa. Tiġi titqaxqax ngħidu aħna. Titqaxqax. Titqaxqax mill-ħalib. Dan it-terminu l-ieħor dak hija l-istess baqra. Waħda hija kif suppost tkun, bl-istonku. Dik illi qiegħda fuq in-naħa tal-lemin? Iva. U l-oħra sfortunatament tkun għadla xi ftit li kien fuq l-istonku. Normalment jew ma tkun xtarret sewwa meta tħaddem l-ikel, meta għax hu l-ikel ovvjament huma jaħdmuh. Tajb li nispjegaw il-kelma li għadni kiemet. Kjoġbok waqafni għalija jkunu. Naf imma minnu biss għandna fejn nagħmlu programm. Xtarret sewwa. Ovvjament. Għajdinna, għax ħafna Tixtar sewwa hija. ħafna nies jisimgħu il-politiku illi jgħidlek pereżempju nixtarru dik il-proposta jew inkella wieħed l-għalliem Ovvjament. ħanixtarru sew da. Min fejn ġejja l-kelma U nixtarru? jkun qed jgħid li Tara fir-reqqa u terġa' tomoda u terġa' taħsibha. Dak hu r-riżultat jekk ma tixtarx sewwa. Ekku. Għax jekk inti jekk l-istonku ma jaħdimx sewwa u l-kirxa tkun difettuża, ġieli jista' jgħid il-każ li tidħol darba ikkuppata. Jew tkun baqra difettuża minnha, jew jaf mhux xi ħaġa li tkun minn pereżempju aħna ngħidu baqra tal-ewwel jew baqra tat-tieni skont il-wilt li tkun ġiet bih. Imma ġieli tista' tiżviluppa la problema għalla għadġili jiklu xiftit aħna jkollna il-najlon nejdu il-flask ta' ma tiben ġili tizgitċalek xi biċċa jew kun hemm fl-istess fielu li jiġi minn barra, għalf li jiġi minn barra, u tiżviluppa problema interna. U allura? Issib problema biex tixtar. Allura dik il-baqra sfortunatament tispiċċa qas toħbol. Ġifieri l-espressjoni tixtar ġejja mill-baqar. Ara naqra. Aħna mela rajna li ċanga biss, anka l-espressjonijiet ukoll. Tixtar. Naddu għal oħra. Għax ovvjament mhux sabiħ toqgħod tara l-warrani. Din oħra aħna nużaw terminu, inti meta tkun maġġel. Per eżempju, jsib xi wieħed issuq bl-20 quddiemek. Tgħidlu ċaqlaq, ċaqlaq. Aħna nużaw it-terminu ċaqlaq meta erħa jew baqra fil-perjodu għax għandek baqra li tkun taħleb tagħmel issa nispjegalek tagħmel ċertu żmien taħleb normalment madwar 10 xhur. U mbagħad tiġi biex tagħmel il-perjodu tan-nixfa sidra x'kien, u mbagħad meta terġa' tibda tkabbar is-sider biex ovvjament tiġi għal-wilt li jmiss, aħna ngħidu qed iċċaqlaq. Qed iċċaqlaq. Pereżempju ngħidlu missier qed iċċaqlaq dik naħseb daq toilet. Eħe. U ġejja propju minn hemmhekk. Minn hemmhekk. Sewa, is-sinti qed li erħa u baqra. Spjegana d-differenza bejn erħa u baqra. Erħa hija baqra biex nifhmu hekk ma tkun wildet qatt. Mbagħad ejja nibdew minn hawn. Isa għadha xebba. Ejja nibdew minn hawn oġla u oġol. Ekku, nibdew mill-bidunet. Dawn oħrajn, dawn it-termini, il-famużi termini li. Li kulħadd iħawadhom daw. Ġennu l-kulħadd. Għandek l-oġol u l-oġla. Ija. Mbagħad jiġu jibqgħu għax din oħra, ir-raħħal juża termini differenti minn dawk li nsibu fil-ktieb. Ir-raħħal jibqa' juża oġol u erħa sa erħa jisu qed ngħidu jkollha dawk 18 xahar biex jew differenti. Kull raħħal għandu l-opinjoni tiegħu meta jħoss li għandu jagħmel kif aħna ngħidu tfajla jisa erħa. U mbagħad għandek aħna nużaw ir-raħħal ir-rabbiloġiela tas-simna jew inkella il-famuża huma jużaw barri fil-kodba, aħna nużaw oġol tar-rafa għax jintrefa fuq il-baqra biex jammar. Għax ovvjament proċedura tiegħu li jintrefa. Allura aħna nużaw oġol tar-rafa mhux barri. Ekku, fil-fatt hawnhekk għandi wieħed jien. Imbagħad tiġi baqra. Meta tixtri meta ikollha l-ewwel wild dik tibda ssejħ baqra. Ġieli nibqgħu nużaw erħa tal-ewwel. Kull dak hu sabiħ tal-lingwaġġ tar-raħħala. Okej. Dar it-tratt li joġobni ħafna għax fih terminu wisq sabiħ. Hawn hu. Inti tista' tgħid jew baqra bitlieta, l-iktar forsi li tiġi komuni għal bniedem għal persuna komuni, jew ċertu raħħala jużaw għandha beżżulami. Beżżulami? Għami. Għaliex? Il-beżżul ma jistax jara, imma bniedem għami sfortunatament ikun difettus ma jistax jara. Ma jistax, ma xejn. U dik bħalma l-bniedem ma jistax jara, dik ma jistax taħleb minnu.
Illa, wara. Ikun jew tkun tħassret aħna ngħidu. Jiġifieri meta aħna ngħidu kemm jinbeżżul Jista' jkun beżul. marbuta minn hemmhekk. Jista' jkun ukoll. Illa. Issa bih sfortunatament ħafna minn daw it-termini qed jintilfu. ħafna, ekku. Imma ħafna minna nużaw l-espressjonijiet u ma nafux ir-rabta. Eżempju jużaw anke beżżul xogħol taljeħ. Eħe, Għandek okej. ħafna termini jużaw ir-raħala. Biex niġu biex nikkonkludu għaliex hawnhekk skadinna l-ħin, ġifieri U sfortunatament. għadna xejn. Naf, nixtieq illi terġa' tiġi Mhux problema. drabi oħrajn. Però kelma partikolari jekk liktar li toġbok fit-terminoloġija tar-raħala? Per eżempju, jużaw gess. Inti meta tuħol ħalib ġejja minn gas. Minn Gas wieħed. Ok, guess. Gas ħalib. Aha. Qed tifhem? Tallimna xi ħaġa wkoll. Fidejkom biex jekk tkunu tixtiequ tistaqsu aħna nieħdu pjaċir grazzi wkoll għall-laqda studenti tal-Malti li nkun qed inwasslu xi mistoqsijiet li jkollkom. Ovvjament kif qed taraw għandna talent biss mhux fil-kant fejn jidħol X Factor imma għandna talent fejn jidħol kollox hawn Malta. Kunu gburin b'dak li għamilkom Maltin u għalhekk aħna nieħdu ħsieb illi nxerdu il-kelma propja Maltija illi kif qed wieħed jara daw it-terminoloġiji li ma jifqux biss mal-bankijiet tal-iskola imma sansitra jmorru oltre. Nawguralek ħafna aktar dgesgis, ħalli jkollok ħafna aktar flus, aktar suċċessi biex tibqa' għaddej fl-istudji tiegħek u l-istudji tiegħek tgħaddih dal-erf lil ħaddieħor. Jien narakom minn hawn ftit minuti oħra.